Il-mediċina Sertraline b'investiment ta' 500,000 euro fis-sena ġiet inkluża fil-formularju tal-Gvern. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela fejn sostna kif 3,700 pazjent ħajkunu qed jibbenefikaw minn din il-miżura. Dr. Abela qal kif fil-qasam tal-venous thromboembolism VTE il-Gvern se jestendi l-aċċess għal mediċina Rivaroxaban. Din il-mediċina se tkun disponibbli kemm għat-trattament kif ukoll għal prevenzjoni tal-VTE skont il-ħtieġa klinika tal-pazjent. Ħabbar ukoll li issa l-formularju tal-Gvern se jinkludi lista ta' 32 mediċini ġodda għal kura paljattiva b'investiment ta' 2 miljun euro fis-sena. Dr. Abela qal kif ser tidħol fis-seħħ l-inklużjoni tal-mediċina 5-ALA, 5-amino luvolonic acid li tintuża waqt operazzjonijiet fuq tumuri tal-moħħ biex tgħin il-kururgi neħu t-tumur b'aktar preċiżjoni. Madwar 50 pazjent fis-sena huma mistennija jibbenefikaw minn din il-miżura. Il-Ministru Abela ħabbar ukoll roħs fuq 70 mediċina differenti permezz ta' kollaborazzjoni bejn l-Awtorità tal-Mediċini u distributuri farmaceutiċi bit-tnaqqis fil-prezz ta' dawn il-prodotti li jilħaq sa 70%. Dawn jinkludu trattamenti għall-epilessija, diabete, kolesterol u anżjetà. Fakkar kif barra minn hekk bl-istess kollaborazzjoni bejn il-partijiet 48 mediċina oħra żammew prezzijiet ridotti stabbli sa mill-2021.